Mercury House hija waħda mill-eqdem binjiet f'Paċeville għal snin servit bħala bażi għas-servizz ta' telefonija f'Malta u ma' barra. Ir-rabta mal-istorja tat-telekomunikazzjoni issa twesset billi ser tieħu lil-nies fi vjaġġ ma' aktar minn 7,000 sena ta' storja ta' Malta. L-istorja ta' Malta spjegata b'mod uniku, b'mod innovattiv u b'mod teknoloġiku għall-aħħar. U kif qed tajjeb inti, dan huwa investiment massiġġ, investiment tal fuq minn 8 miljun euro. U ġeneralment investimenti bħal dawn fuq l-istorja ta' Malta ġeneralment isiru mill-Istat. Però aħna ħassejna li nagħtu l-kontribut tagħna. Mill-fażi tal-ippjanar fuq il-karta sa tlestija il-proġett ħal fuq minn 4 snin u ġie fdat lil żewġ kumpaniji internazzjonali. Ma' TVM News, id-direttur maniġerjali ta' Sarner, Ross Magri, spjega li l-proġett iqarreb l-istorja ta' Malta lil pubbliku bl-użu tat-teknoloġija u l-audiovisiv. L-esperjenza tibda b'mixja minn kamra għal oħra, kull waħda dedikata lil fażi differenti fl-istorja ta' Malta, mill-preistorja għal żmien il-Kavalieri, l-Ingliżi u Malta tal-lum. L-aħħar tappa hija fil-Flying Theatre fejn il-viżitatur litteralment itir u jħossu parti mill-istorja fosthom mal-balal sparati mill-karuni fl-assedju l-kbir, flajru mal-ajruplani waqt attakk fuq Malta fit-tieni gwerra dinjija u qalb il-ġmiel naturali u l-wirt tal-Gżejjer Maltin saħansitra taħt il-baħar. But the technology then that's what brings all together. Resolution telescreen, we're working on 8K resolution. It's a 10-meter screen. We've got 4 projectors, 4 4K projectors to create a sphere with a whole image. We've got projection mapping to create the curve. Flying Theatre oħra ħattir fuq Amsterdam, ħattir fuq Ruma, ħatara kif inhi llum, però aħna morna pass oltre minn hekk, morna lura fi żmien u għexna aspetti tal-istorja ta' Malta li qatt ma kellna ċans li nagħmluhom. Spjegaw li l-isfidi kienu bosta l-akbar il-post billi ma ġiex iddiżenjat u mibni apposta għal Flying Theatre iżda kellhom jadattaw għall-ispazju ristrett u l-infrastruttura illi hemm. Għal filming ta' xhieni differenti madwar il-pajjiż inġieb helikopter apposta u drone kbir. L-użu ta' drone ippreżenta sfida loġistika billi rridu jaċċertaw li ma jkunx hemm nies fil-postijiet li fuqhom jittajjar.